Jittripla n-numru ta' nisa li jokkupaw kariga għolja fis-servizz pubbliku Malti. Ċifri pubblikati mill-indiċi ta' nisa mexxejja għall-2016 u 2017 jirriżulta li medja ta' nisa fl-ogħla karigi tas-servizz pubbliku fl-2016 kienet ta' 40%. F'Malta dan in-numru huwa ta' ftit aktar minn 38%. Dan it-titip huwa frott il-miżuri li jingħataw lil dawn in-nisa fosthom lif tal-maternità, xogħol b'ħinijiet imnaqsa, ħidma mid-dar li ssir b'korrespondenza mal-uffiċċju, kif ukoll ħinijiet flessibbli. Infatti fl-2012 kien hemm total ta' 77 mara li jokkupaw kariga għolja fis-servizz pubbliku li bbenefikaw minn dawn il-miżuri, mentri s-sena li għaddiet dan in-numru tela għal 211 il-uffiċjal pubbliku mara. Is-Segretarju Permanenti ewlieni Marju Kutajjar qal ma' One News li kienu bosta l-fatturi li waslu biex aktar nisa ħadu rwol ta' tmexxija fiċ-ċivil fosthom miżuri favur il-familja. Kumpat il-miżuri family friendly li għandna l-kundizzjonijiet li n-nies fit-top management, in-nisa fit-top management li għamlu użu minnhom letteralment ittripla. Jiġifieri f'daw l-aħħar 4 snin. Jien naħseb kollox ma kollox din l-amministrazzjoni qed tifrex it-tapit biex iktar nisa jitilgħu f'pożizzjonijiet għolja, f'top management u letteralment joħorġu l-potenzjal tagħhom fejn tidħol tmexxija tas-servizz pubbliku. Min kemm ilu li twaqqaf l-Istitut tas-Servizzi Pubbliċi, aktar minn 7,350 mara ġew imħarġa fejn saħansitra kien hemm aktar minn 540 mara li segwew kors fil-Public Management Toolkit. Dan it-tagħlim iwassal lill-uffiċjali pubbliċi f'dan il-każ nisa sabiex ikomplu javvanzaw fl-ogħla karigi fis-settur pubbliku jew biex jilħqu din it-tarġa fil-karriera tagħhom.